Każ li għadu mdawwar b'ħafna misteri, domandi u punti li mhumiex ċari. Każ li kiser il-ħemda tar-raħal xkejken ta' Santa Luċija fejn propju nstabet mejta din il-persuna. Kien l-ħadd ta' 3:30 u nofsinhar ta' tlieta meta nstab kadavru f'appartament fi Misraħ Dorel b'Santa Luċija f'każ li jidher li hu ta' omiċidju. Minkejja li l-persuna nstabet kmieni wara nofsinhar jidher li kienet ilha mejta għaliex il-ġirien kienu ilhom ma jaraw lill-ġar tagħhom u kienu huma li ċemplu għal ħabta ta' satej wara nofsinhar il-pulizija wara li xammew riħa qawwija ħirġa mill-post. Il-vittma nstab bla ħajja fl-art fil-kamra tal-banju tal-appartament imgeżwer f'boros tal-plastik. Min informazzjoni li għandu Net News jidher li r-raġel huwa Victor McCain, ġuvni li miegħu kien jgħix Arbi li mader imkien fl-aħħar jumejn. Dan huwa l-istess raġel li f'Awwissu 2017 kien ġie attakkat fonqu bil-lejl fl-istess appartament. Wara kien għamel xi żmien l-isptar, McCain kien ġie rilaxxat. Fil-każ fl-2017, l-Arbi in kwistjoni kien ħareġ immanetjat u wara xi żmien reġa' mar joqgħod ma' McCain. Għal-ħabta tal-5, il-katavru nħareġ mill-appartament fejn aktar tard ittieħed il-kamra mortwarja permezz ta' ħers tal-pulizija. Il-pulizija li kienu mejjuna mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili għadhom għaddejjin bl-investigazzjonijiet tagħhom filwaqt li nfetħet inkjesta maġisterjali mmexxija mill-Maġistrat tal-Astra Astrid May Grima.